Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Daqt nerġgħu naslu għal tilqima oħra, iż-żmien itir bejn tilqima oħra, però xi kultant jiġuni d-dubji dwar jekk dan it-tilqim hux verament aġit jew le. Nismgħu naqra ħafna artikli li jitkellmu kontra dan it-tilqim ta' rutina, imma ngħid jien kieku hemm xi konsegwenzi dawn ma jitneħħewx. Meta nimirdu, il-ġisem tagħna jipprova kemm jista' jkun jeħles mill-marda, ġifieri jiġġieled kontra il-virus jew il-bakterja. Però din id-dum ftit għaliex li kunet jiġri hu illi ċelluli l-bojot li huma soldati ta' kontra l-mart, dawn li jiżdiedu fin-numru idu jiġu minn postijiet fejn jkunu qegħdin jistkennu, jarfu l-mikrobu u jeqerduh. Issa meta aħna nagħtu tilqima li nkunu qegħdin nagħmlu illi inġelu lill-ġisem jirrealizza li hemm dat tip ta' mikrobu. Jagħmel ċelluli bojot u proteini li ngħidulhom antibodies kontra dik il-marda biex imbagħad meta nintaqgħu ma' din il-marda fil-verità il-ġisem ikun diġà jaf, ikun diġà well trained u ikun jista' jaqret il-marda qabel fil-fatt tmarradna. Bis-saħħa ta' dan it-tilqim nistgħu nazzardaw ngħidu li ċertu mard sparixxa kollox jew inkella naqqas ħafna. ċertu ġenituri jinkwetaw li forsi t-tilqim se jkollu xi effetti fuq it-tfal tagħhom. Kif nistgħu pereżempju naqsu r-riskju li l-itfal jitlaqlhom id-deni wara xi tilqima? Wara tilqima jista' jkun li jitla' d-deni, però dan jiġri biss f'10% tal-każijiet. Jiġifieri l-maġġoranza assoluta ma jkollhomx deni. Id-deni jiġi illa li il-ġisem ikun qed jiġġieled xi ħaġa f'dal każ il-vaċċin u mhux fil-verità marda fejn jolli t-temperatura biex ikun jista' jkun iktar effiċjenti biex joqtol il-marda. Ovvjament, aħna nistgħu nużaw ċerti mediċini bħal paracetamol jew ibuprofen u dan ikun jista' jiġel l-tfal tagħna jħossuhom aħjar. Però ma naħsibx li tagħmel sens li naqbdu nagħtu mediċini bħal dawn sempliċement għax tajna vaċċin, għandna nagħtu dawn tip ta' mediċini jekk it-tfal ikunu mdejqin xi kultant anke mingħajr deni jew kellek ikollhom deni li qed idejjaqhom. Importanti li l-ġenituri jimxu mal-pariri tat-tobba u jikkonsultaw magħhom dwar xi tilqim ġdid li jitfaċċa fis-suq. Jekk xi tfal jaqbżu xi tilqim minħabba li forsi kienu ma jifilħux, tkun problema li dan it-tilqim jingħata aktar tard? Le, fil-fatt mhix problema. Ovvjament kemm jista' jkun nippruvaw dejjem inżommu mal-iskeda tal-poliklinika jew inkella tat-tabib li jkun qed jagħti dan it-tilqim. U ovvjament kif jgħaddilhom kemm jista' jkun malaj nagħmlu nkomplu l-kors. Però tajb li ngħidu illi ma jfissirx li it-tfal tagħna jkollhom xi daqsxejn inflessjoni jew ikunu fuq xi antibiotiku ifisser li ma nistgħux nagħtu t-tilqima. Importanti illi ma nagħtux it-tilqima jekk dak li jkun marid sew jew inkella jkun imdejjaq ħafna tinsewx illi dat tilqim jista' iġelhom fih innifsu iħossuhom morda u ovvjament ma tkunx trid iddejjaqhom ħafna kemm li jkunu mdejqin. Ħafna ġenituri jinkwetaw li wliedhom se jagħmlu xi xenata meta se jieħdu xi tilqima. Importanti li t-tensjoni li jkollhom il-ġenituri stess ma jitfgħux huma fuq it-tfal. L-itfal għandna nżommuhom kalmi, nitbismu u nserħulhom rashom. Tikka aktar fuq saħtek. Il-konsum tal-alkoħol fost l-adolescenti sfortunatament qed kull ma jmur jiżdied. Dan minkejja żieda qawwija fil-kampanji ta' informazzjoni mhux biss f'Malta iżda anke b'mod internazzjonali.
Statistika allarmanti turi li fl-Istati Uniti biss huma 88,000 il-persuna li jmutu kull sena kawża tal-alkoħol. U fatt magħruf li l-alkoħol jolli b'mod drastiku ir-riskju ta' problemi ta' saħħa, fosthom il-kanċer, il-puplesija, problemi tal-qalb u problemi fil-fwied. L-alkoħol għandu wkoll effett fuq is-saħħa mentali u dan għaliex l-alkoħol huwa depressant. Jidher li minn studji riċenti l-alkoħol qed iwassal biex jitfaċċaw każi ġodda ta' dimensja. Għalhekk importanti li nevitaw il-konsum eċċessiv ta' alkoħol u nippruvaw nedikaw lil ta' madwarna ħalli nevitaw it-tixrid ta' dan il-vizzju. Tikka aktar fuq saħħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.